Kważi 70% ta' dawk li wieġbu għall-istħarriġ li sar mill-Miss Coast qarrew li huma kontra l-abort jekk itqala ma tpoġġix il-ħajja tal-hom f'riskju. Dan l-istħarriġ ikkummissjonat mill-Arċidjoċesi ta' Malta sar lejn l-aħħar ta' Novembru u għalih wieġbu 800 persuna. Is-servej juri li f'każijiet fejn il-ħajja tal-mara ma tkunx f'riskju 58% tan-nisa u 78% tal-irġiel esprimew ruhom kontra l-abort, fil-waqt li l-oppożizzjoni għall-abort tiżdied mod sinifikanti fil-faxexi li għandhom aktar minn 24 sena. L-istess servej jindika li 80% jiffavorixxu intervent mediku li jirriżulta f'terminazzjoni ta' tqala f'ċirkostanzi fejn ħajjet il-mara tkun f'riskju, xi ħaġa li diġà ssir mit-tobba fiċ-ċirkostanzi preżenti. Is-servej tal-Misko juri wkoll li wieħed minn kull 5 li wieġbu jaqblu li l-abort jista' jintuża bħala mezz biex jillimita id-daqs tal-familja, irrispettivament jekk is-saħħa jew il-ħajja tal-om hijiex f'riskju. Fi stqarrija l-Knisja ta' pajjiżna fakret li diġà esprimiet ħassib kbir dwar kwalunkwe bidla leġislattiva li tippermetti li t-terminazzjoni ta' tqala issir meta ħajjet il-mara ma tkunx f'riskju.